F'seba' snin in-numru ta' persuni li kienu jiddependu fuq il-benefiċċji soċjali naqsu b'50%. Dan ifisser li minn madwar 14,000 persuna fl-2013 sa' Settembru ta' din is-sena niżel għal madwar 6,000 persuna li jieħdu xi tip ta' benefiċċju soċjali. Għal dan id-direttura għall-Osservanza tal-Benefiċċji George Cremona fejn ma' dan l-istazzjon spjega kif aktar nies issa daħlu fid-dinja tax-xogħol. Mill-istudji li naraw u minn kif inkunu qegħdin inħadmu l-policies tagħna, qegħdin naraw li l-benefiċjarji soċjali niżlu biktar minn nofs, tnaqsu biktar minn nofs. Importanti din hija xi ħaġa importanti ħafna għaliex meta tgħid illi l-benefiċjarji soċjali tnaqsu bin-nofs, dawn il-persuni llum qegħdin fid-dinja tax-xogħol. U anka baqgħu fid-dinja tax-xogħol iktar minn 80% minnhom wara li spiċċalhom it-tapering tal-benefiċċji. Cremona qal kif jeżistu żewġ sistemi li jassiguraw li l-ewwel ma jkunx hemm abbużi fil-benefiċċji soċjali u l-benefiċċji soċjali jmorru għand minn veru jeħtieġhom, żewġ sistemi li jifrankaw miljuni t'euro. Lil pajjiż inkunu qegħdin nifrankawlu bejn wieħed ieħor bejn 4 miljuni u 5 miljuni fis-sena. Għax permezz tal-Business Intelligence kif għad qabel, il-Business Intelligence jipprevjeni hija s-sistema li tippreveni li persuna jekk ma ħaqqux ma jieħux benefiċċju. U l-Benefits Compliance nassiguraw li hemm osservanza tal-liġijiet li jkunu qegħdin jirregolaw dawk il-benefiċċji soċjali. F'mistoqsija parlamentari il-Ministru Michael Falzon għal kif mill-2017 sa' Settembru ta' din is-sena madwar 2600 persuna kellhom jew il-benefiċċju mwaqfa jew li ġew innotifikati b'mammont żejjed ta' ħlas. Is-Sur Cremona għalli grazzi għal diversi miżuri li ħadan il-gvern fostom il-Child Care b'xejn u anke t-tif l-in-work benefit, diversi persuni daħlu fid-dinja tax-xogħol u waqfu jiddependu fost oħrajn fuq il-benefiċċju tal-qatt.